Quddiem l-iżviluppi ġodda li ħarġu fl-aħħar sigħat il-Ministru Carmelo Abela m'għandux triq oħra ħif li jirriżenja għax il-pożizzjoni tiegħu m'għadix waħda tenibbli. Dan kien il-messaġġ illi wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Beppe Fenekadami u mill-kandidat Markent Nisamut. Beppe Fenekadami qal li rridu nibgħatu messaġġ li dan huwa pajjiż serju u ebda Ministru m'għandu jimmina l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Issa il-pożizzjoni ta' Carmelo Abela m'għadix waħda tenibbli. Robert Carmelo Abela għandu jirreżenja u fid-nuqqas illi jressa ir-riżenja tiegħu lill-Prim Ministru, il-Prim Ministru għandu ir-responsabilità illi jitratta lil Carmelo Abela bħalma tratta membri oħra fil-kabinet tiegħu u jitolbu jirriżenja sabiex iva verament nibatu il-messaġġ illi dan huwa pajjiż serju, dan huwa pajjiż fejn ma jitħalla ħadd l-ebda Ministru jimmina l-istituzzjonijiet ta' dana il-pajjiż. Huwa qal li għandna sitwazzjoni surreali b'Ministru li qed jipprova jikkonvinċi li ma jiftakarx involviment tiegħu f'dan il-każ. Sitwazzjoni fejn persuna prominenti fil-kabinet ta' Robert Abela għaddejja minn din l-investigazzjoni. Bl-istess Carmelo Abela mal-bidla fil-Gvern jinħatar Ministru responsabbli mill-Pulizija u bil-Prim Ministru Robert Abela jerġa' jaħtar lil Carmelo Abela Ministru ewlieni tal-Gvern tiegħu. Beppe Fenekadami saqsa jekk Robert Abela kienx informat dwar dan il-fatt u jekk ġie informat ħassux komdu li jaħtar lil Abela bħala Ministru. Huwa qal li pajjiżna għandu Prim Ministru li qed joħroġ minn triqtu sabiex jiddefendi lil Carmelo Abela e kif qed juża kejl differenti ma' deputati oħrajn fosthom Ġustin Karwana u Morozien Kutajjar. Min-naħa tiegħu il-kandidat Markent Nisamut qal li quddiem l-iżviluppi ġodda li ħarġu f'dawn l-aħħar sigħat Carmelo Abela m'għandux triq oħra ħlief li jirriżenja. Markent Nisamut qal li l-fatt li Carmelo Abela nesa li xhied wara bibien magħluqa ħadd mu qed jemnu. Bil-Partit Nazzjonalista jitlob li Abela jirriżenja mill-pożizzjoni tiegħu jew jitneħħa sakemm issir l-investigazzjoni. Huwa qal quddiem dan kollu l-poplu Malti għandu jkollu paġna ġdida bi gvern alternattiv sabiex tissaħħaħ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Hawnhekk ikompli joħroġ il-bżonn illi flimkien bħala poplu nibdew paġna ġdida bi gvern alternattiv illi jkun jista' jsewwi din ir-reputazzjoni, jkun jista' jagħti lil pajjiżna standards ġodda u jkollna gvern illi jkun iktar iffukat fuq il-ħtiġijiet tan-nies milli fuq kif ħajati jew idur mal-abbużi illi nqabdu bihom il-membri tal-istess gvern. Maria Franca Lanza, Annet News.